Reġa' ġimniedi il-fond Pathfinder, fond ta' 100,000 euro li ġie stabilit bilan li għanti daqqatit lill-istudenti tal-informatika sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom. Dan il-fond mistenni jagħti aktar appoġġ lir-riċerka fix-xjenza u teknoloġiji innovattivi filwaqt li jnaqqas l-iżbilanċ fil-ħiliet fis-setturi ekonomiċi u teknoloġiċi f'pajjiżna. Is-sena l-oħra biss kien hemm 13 student li benefikaw minn din l-iskema, numru minnhom għamlu l-istudji tagħhom barra minn Malta, inkluż fl-Istati Uniti. Dan l-scholarship huwa ntis biex jgħin lill-istudenti dawk li qegħdin jistudjaw il-masters kif ukoll il-PhD fl-intelligenza artifiċjali u din is-sena wkoll qed inżidu is-settur tal-information security. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħeġġeġ lill-istudenti tal-informatika sabiex ikomplu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom li kull ma jmur qed isiru aktar importanti fid-dinja tax-xogħol. Pajjiżna għandna ftit iktar minn terz, 40% tista' tgħid li għandhom livell iktar minn bażiku fejn tidħol l-ICT. Però mbagħad fejn nitlu il-livell avvanzat ta' ICT għandna ftit inqas minn 5%. Il-Pathfinder jgħat hemmhekk sabiex jassisti li iktar żgħażagħ, iktar nies jidħlu f'dik il-faxxa ta' livell avvanzat. Kull applikant jista' jgawdi minn massimu ta' 10,000 euro tul il-kors kollu.